Wieħed minn numri ċellulari li kien jikkuntattja lil Clint Mansueto ta' Transport Malta kien numru tal-mobile reġistrat mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u l-istruzzjonijiet fuq it-testijiet ta' liċenzji kienu saħansitra jiġu anke minn Kastilja. Dawn huma biss ftit mid-dettalji ġodda li ħarġu mill-qorti jekk kif it-tlieta complaints ta' mal-każ tal-iskandlu marbut mal-loti ta' liċenzji tas-sewqan fejn eżaminatur tat-testijiet tas-sewqan irrakkonta ta' ġurament kif l-imgħallem tiegħu kultant kien jgħidlu biex joħsib kandidati partikolari bil-barka ta' xi ministeru jew saħansitra minn Kastilja. Ix-xut kien wieħed minn 3 eżaminaturi ta' Transport Malta li xedu fil-qorti fejn kollha qalu li l-eks-direttur ta' Transport Malta Clint Mansueto kien jagħmel pressjoni fuqhom biex jiżgura li ċerti kandidati jgħaddu mit-testijiet tagħhom. L-eżaminatur tas-sewqan Demetrius Bsajla kien l-ewwel xut tal-ġurnata u stqarr li Mansueto mill-bidu kien qallu li kien hemm testijiet li fihom trid tagħlaq għajn waħda jew saħansitra it-tnejn kemm fuq it-teorija kif ukoll il-prattika. Kont għadni kemm nibda f'impjieg ġdid u bdejt lid-direttur stqarr taħt ġurament kienu jgħidulu wkoll mexxi ħajgħaddu trid tħalli l-affarijiet jiżżersqu hekk ġejna Malma. Meta kienu qed jaslu ċertu persuni għat-testijiet lill-eżaminaturi kienu jgħidulhom biex ma jafsuhomx wisq minħabba rabtiet mal-Ministeru jew ma' Kastilja. F'xi każi Mansueto allegatament kien jgħid lill-eżaminaturi biex għat-test jgħaddihom minn toroq inqas traffikużi. Il-każ issa se jkompli fil-qorti ix-xahar id-dieħel.